L-emendi flat dwar ir-reġistrazzjoni ta' vetturi tal-ajru se jkunu lesti sal-aħħar ta' din is-sena. Ħabbar dan il-Ministru Edward Zamit Lewis. L-għanu li jinħolqu inċentivi u qafas legali iktar b'saħħtu fis-settur tal-avjazzjoni. Fl-istess ħin jinżamm element ta' flessibilità biex jinġib aktar investiment lejn Malta. Il-Ministru flimkien mas segretarju parlamentari Chris Sajus attendew ċerimonja li matula 10 piloti ta' ajruplani Microlight ingħataw il-wings tagħhom. Nistgħu insejħula gradwazzjoni għal min ikun wasal biex jitajjar ajruplan. Dan is-settur fih ħafna niċeġ differenti. Jien naf ħansemmilek il-kiri tal-ajruplani li hemmhekk hemm żvilupp. Il-finanzjament illi jkollu bżonn ajruplan, illi huwa xi ħaġa komplessa li se nagħmlu ħan nirregolaw aħjar ma' trends ukoll moderni tissa biex ukoll nattiraw xogħol li għalissa imur f'ġurisdizzjonijiet oħra rriduh Malta biex noħolqu iktar impjiegi tajbin għaż-żgħażagħ tagħna. Kelliema l-Island Microlight Club Malta qalu li aktar minn 70 pilota tħarġu biex ikunu piloti fuq vetturi żgħar. Ingħatat importanza l-fatt li dan huwa delizzju. Dan jitfa' dawl fuq kemm hemm bżonn li l-avjazzjoni ma jibqax jitqies biss fejn jidħlu l-linji tal-ajru. Minkejja li huwa delizzju jittieħed bl-ikbar serjetà, kif spjega membru tal-klabb. Safety huwa number one priority u l-bej it-temp u l-kondizzjonijiet meta inti tkun qed tajjar ajruplan bħal kulinkwa ħaġa bħal meta suq karozza jew dajsa. Iltqajna wkoll mal-ikbar student Graham Allman li tħajjar minn neputi tiegħu. Jixtieq jagħmel l-ewwel titjira waħdu meta jagħlaq 72 sena. No matter how old you are, if you're physically fit and you can pass the medical, there's nothing you can't do and nothing you can't achieve if you set your mind to it. And this is going to be my last of my bucket list. Ma kull min tkellimna qalilna ħaġa waħda li la darba tibda ttir ma tkunx tixtieq tieqaf.